Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Zizi u sħaba. Ejja nsejħulhom. Aw Zizi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U Kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Tarfuha din id-dinja, il-pjaneta li ngħixu fuqha aħna l-bnedmin u ħafna aktar annimali u pjanti. Aktar minn nofs id-dinja, propju 70% tagħha huwa baħar. L-oċean huwa d-dar ta' ħafna u ħafna kreaturi li jgħixu fil-baħar. Liema minn dawn il-5 kreaturi taħsbu li jgħixu fil-baħar? Ekku, il-balena u l-kelb il-baħar, it-tnejn jgħixu fil-baħar. Kontu tafu li l-balena hija l-ikbar annimal li jeżisti fid-dinja, araw kemm kbira. Il-kelb il-baħar huwa meqjus bħala wieħed mill-aktar annimali perikolużi fil-baħar. Imma kontu tafu li ħafna minnhom mhumiex perikolużi għalina? Ara xi ġmiel hawn. Illum Zizi niżlet todos fil-baħar u qed tarrex u tfittex tara xi ħlejjaq jgħixu fl-ibħra Maltin. Ara kemm hawn ħut differenti. Dan il-ħut li ġej jismu ton. Ara ġej aktar ton. U din ngħidula awrata. Hawn 1, 2, 3, 4, 5. Zizi rnexxilha tot 5 awratit. U wara x'hawn hawn Zizi? Hawn qarnita ħirġa minn bejn il-blat. U taf x'hawn aktar mal-blat? Qed tarawhom dawn il-ħlejjaq bix-xewk ippuntat. Dawn tafu x'ngħidulhom? Dawn insejħulhom rizzi. Attenta li ma jmux niggessu bajk magħhom tafx. Ara x'hemm għaddej minn warajk Zizi? Immi ħelwa dik il-fekruna tal-baħar. U ara hemm iktar fkieren xkejknin għaddejjin warajha. Xi ħlewux. U din tawn x'inhi Zizi? Din xi speċi ta' ħuta ġdida tajt. Żomm ftit, dik mhux ħuta, imma dak fl-ixkun tal-plastik. Xi ħadd traskurat iddeċieda li l-fliexkun tal-plastik jarmih fil-baħar minflok fil-landa tal-iskart riċiklabbli. Nalla sibtu Zizi, għax żgur li kien jagħmel ħsara lill-baħar u l-ħlejjaq li jgħixu fih. Zizi qed taqbad dan il-fliexkun biex tkun tista' tarmih fil-landa tal-iskart riċiklabbli, kif suppost. Importanti li l-baħar tagħna nieħdu ħsiebu u ma narmu xejn fih. Fl-oċean ma nsibux ħut biss, iżda jeżistu ħafna aktar kreaturi. Ġieli mortu l-baħar u rajtu xi brama? Il-bram huma uħud mill-isbaħ kreaturi li nsibu fil-baħar. Però jistgħu jkunu ta' periklu għalina l-bnedmin. Araw xi ġmiel ta' kuluri. Jekk ninżlu fih il-baħar, insibu dinja oħra ta' sew ikkolorita. Araw xi ġmiel ta' koralli. X'kuluri tistgħu taraw? Jien qed nara koralli ta' kulur isfar, aħmar, oranġo u blu. Isfar, aħmar, oranġo u blu. Araw, tafu x'insejħulu dan? Dan insejħulu buaddas. Ħafna nies jaffaxxinhom il-baħar u bekk jilbsu apparat ta' apposta biex ikunu jistgħu jozzu u jgawdu x-xenarji sbieħ li hemm fil-baħar. Oqgħod attent minn dik il-qarnita buaddas. Kontu tafu li l-qarnita titfa' linka speċjali li tgħinha tipproteġi lilha nnifisha meta tkun fil-periklu? U x'kulur taħsbu li tkun dik il-linka? Ekku, tkun ta' kulur iswed. Ara x'qed nara? Gamblu. Kemm hu ċkejken il-gamblu? Il-gamblu m'għandux skeletru bħalna, infatti il-ġisem tal-gamblu huwa qiebes minn barra. Huwa tassew li il-baħar huwa veru affaxxinanti, ma tieqaf qatt tiskopri u titgħallem. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u sliem. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mal-lum saħħa ċaw ċaw.
nejdu ciao.